Mela tieni qari tagħna huwa miħud mill-Ittra l-Ebrej, kapitlu 4, vers 1 sa 11, infakkarkom se naqra mill-traduzzjoni l-ġdida. Ġifieri tħawdux jekk forsi taraw xi kliem differenti. Mela, la darba hija mħollija wegħda biex nitlu fil-mistrieħ tiegħu, ħanibżgħu li ma jkunx hemm xi ħadd minnkom jidher li jkun naqas minnha. Għax ta' bilħaq aħna xxandrinna l-Evanġelju bħal dawk ukoll, iżda l-kelma mismuha ma switilhomx, billi ma tħaltitx flimkien mal-fidi f'dawk li semgħuha. Għax aħna li hemm minna nitlu f'dak il-mistrieħ bħalma qal, għalhekk ħlift fir-rabja tiegħi mhux se jitlu fil-mistrieħ tiegħi. Għalkemm xogħlijietu ilhom li tlestew mill-pedament tad-dinja. Għax x'imkien qal hekk rigward is-seba' jum, u Alla strieħ fis-seba' jum minn xogħlijietu kollha. U jerġa' f'dal passaġġ mhux se jitlu fil-mistrieħ tiegħi. Ġara darba mela fadal għal xi ħud biex jitlu fih u dawk ta' qabel li xxandrilhom l-Evanġelju ma daħlux minħabba diżubbidjenza, jerġa' jfissa ċertu jum, illum. Billi jgħid b'David żmien twil aktar tard bħalma kien magħdud qabel, illum jekk tisimgħu leħnu twebsux lubkom. Għax kieku Ġoswe serrahom ma kienx jitkellem dwar jum ieħor wara dawn il-ħwejjeġ. Mela qatt fadal mistrieħ tas-sibt għal poplu tal-Alla. Għax dak li daħal fil-mistrieħ tiegħu strieħ u nnifsu wkoll minn xogħlijietu bħalma għamel Alla minn tiegħu. Ħanirsistu mela biex nitlu f'dak il-mistrieħ sabiex ħadd minnkom ma jaqa' billi jsegwi fuq l-istess eżempju tad-diżubbidjenza. Amen. Tajjeb, rajtkom attenti għal qari, però naħseb jiena ikollna nammettu li l-istil ta' dan l-awtur mhuwiex wieħed faċli x'vera. Għandu ħabta jikteb komplikat, bażikament li qed jgħidilna huwa li hemm mistrieħ ta' Alla, ċoj is-salvazzjoni, illi ma nistawx naffordjaw li nimissjawha. Għaliex jaf, anke mill-esperjenza tiegħu minn dak li qed jara madwaru il dawk in-nies li kitbilhom oriġinarjament illi kien hemm xi wħud li kellu dubju serju għalkemm kienu qegħdin jagħmluha ma' Kristjani oħra kinux verament Kristjani jew le. U allura dinja il-qalb pastorali ta' dan il-bniedem anonimu ma nafux min kien illi bimħabba l-poplu tal-Alla irridhom illi il-koll kemm huma jaslu biex jitlu f'dak il-mistrieħ. Il-mistrieħ li Alla għadu joffrih sal-ġurnata tal-lum. Ġifieri l-argument tiegħu bażikament jibda biex jgħidilna li Alla lesta l-ħidma kreattiva tiegħu. Meta naqraw fil-Ġenesi kapitlu 1 illi Alla f'perjodu ta' 6 ijiem ħalaq ismewtu l-art bil-milja kollha tagħhom imbagħad strieħ fis-seba' jum hekk illi il-mistrieħ tiegħu ilu mindu sar il-ħolqien. Però mbagħad jgħid ukoll isemmi ġrajja li ġrat eluf ta' snin wara. Fejn jgħid li Iżrael falla l-poplu tal-Alla wara li ħarreġ mill-Eġittu fi żmien Mosè falla milli jidħol fil-mistrieħ illi Alla wedu. Dan li ġara fi żmien Mosè. Imbagħad jerġa' sekli wara, ħanajdu 5 sekli fi żmien David wieħed mis-salmi tiegħu, Salm 95 jerġa' jsemmi il-mistrieħ ta' Alla. Però f'kuntest ieħor. Salm 95 is-salm jibda billi jistedinna biex nannu lil mulej u ngħidu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Ma mbagħad ikompli biex jgħid vers 7 għax huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu. U n-naċ li jdu tmexxi. Illum jekk tisimgħu leħnu, wallu qed jikkwota minn das-salm, qed taraw tindunaw, illum jekk tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba u bħal dakinhar f'Massa fid-deżert meta missirielkom ġarbuni, ittentawni u raw emili. Għal 40 sena kont imdejjaq dak in-nisel u jien qed Alla qed jitkellem, jien qed u poplu qalbu mħassra u triqati ma rfujiex. Għalhekk ħlift fir-rabja tiegħi li ma jitlux fil-mistrieħ tiegħi.
Ġifi dak il-mistrieħ li msemmi l-ewwel darba wara li Alla ħalaq kollox, tajjeb, u jerġa' jissemma fi żmien Mosè, hawnhekk naraw illi la darba David reġa' semma l-mistrieħ illi għad fadal mistrieħ illi il-poplu Alla immissjaħ fi żmien Ġoswe, tajjeb, fi żmien Mosè, għad fadal dan il-mistrieħ saħansitra illum meta kiteb dil-ittra lill-Ebrej, u allura aħna bir-raġun kollu illi kull darba qed jissemma dan il-mistrieħ għadu għad-dispożizzjoni tagħna l-koll. Alla qed jistieden lilna l-koll li aħna għajjenin sabiex nitlu fil-mistrieħ tiegħu. U allura l-awtur qed jirraġuna u qed jgħid illi Ġoswe mhux veru daħħalhom fil-mistrieħ, il-mistrieħ ultimu, il-mistrieħ reali illi Alla kellu f'moħħu, il-mistrieħ superjuri jew aħjar. Tajjeb, fi żmien Mosè setgħu daħlu fil-mistrieħ fis-sens li jitlu fl-art imwiegħda, art fertili, art tnixxi l-ħalib u l-għasel, art għammiela, fejn Alla wiedhom li iberikhom u jħarishom jipproteġihom mill-edewwa kollha tagħhom, però jekk naqraw l-istorja jekk intom mitla tat-Testament il-Qadim tafu x'ġara. Kemm avolja daħlu fil-Kanan, fl-art imwiegħda, għajla kellhom mistrieħ. Il-Lut xorta waħda kellhom l-edewwa tagħhom illi kellhom bżonn li jiġġieldu kontra tagħhom. U allura l-awtur tagħna qed jgħid illi Alla għandu f'moħħu mistrieħ aħjar, mistrieħ superjuri, tajjeb, mistrieħ oħla minn dak kollu illi ġara qabel. Tajjeb, fatti l-kelma mistrieħ qed jużaf fit-tliet sensi differenti u għalhekk forsi insibuha diffiċli x'qed jgħid propja, x'qed jgħid. Qed jikkumplikata għax dik l-oraturi dakinhar, n-nies li kienu jafu jitkellmu u jiktbu, tajjeb kellhom ħabta jaqbdulek kelma. U jagħtuha mhux sens wieħed imma tnejn u anke tlieta. U allura inti tiddistingwi. Hawnhekk il-kelma mistrieħ użata f'dah sens, imbagħad f'dah sens ieħor. Mhux waħdu. Sidna Ġesu nnifsu wkoll darba uża l-kelma melħ fi tliet sensi differenti. Fl-istess okkażjoni. F'Mark 9 jgħid illi kulħadd qatt jitmellaħ bin-nar u kull sakrifiċċju jitmellaħ bil-melħ. Tajjeb il-melħ. Iżekk il-melħ jitlefhom liħitu b'xiex se jsewwuh. Ħajkolkom il-melħ fikom fuskom u ħajkolkom islim bejnietkom. Il-kelma l-istess kelma melħ użata fi tliet sensi differenti biex noqogħdu narawha, mhux il-każ tagħna. Tajjeb jiġifieri llum meta nikdbu nfittxu s-sempliċità. Dari li tikkumplika u tagħmilha daqsxejn żed komplessa, tajjeb kienu jemmnu fiha. Dak li ma jkunux jitwilu bli marfa, kienu jagħmlu daqsxejn diffiċli biex anke forsi jinteressaw aktar. Tajjeb, aħna għandna llum il-kontra, tanta sirna żenin illi jekk ma jkunx ċarissima l-ħaġa naqtaw qalbna u nwarbuh il-ktieb. Din hija l-kelma Alla. Hija l-kelma Alla fija l-isfidi tagħha, tajjeb l-awtur kif ħadtilkom qed juża l-istess kelma mistrieħ fi tliet sensi differenti. Tajjeb, għalih il-mistrieħ ifisser il-waqfien Alla mix-xogħol tal-ħolqien, vers 4, għax ximkien għalhekk rigward is-seba' jum. U Alla strieħ fis-seba' jum minn xogħlijiet kollha. Tajjeb, dika nafuha fil-Ġenesi kapitlu 2 wara li Alla għamel smawiet u l-art imbagħad strieħ. Però x'tip ta' mistrieħu? Well, Ġesu fil-Ġwanna 5 meta akkużawh il-żbalja għax fejja raġel nhar ta' Sibt, Ġesu iġibhom bilha qal missieri għadu jaħdem sissa u jien ukoll naħdem. Ġifieri għalkemm Alla strieħ mix-xogħol tal-ħolqien, xorta waħda baqa' jaħdem fix-xogħol jew fil-ħidma provvidenzjali tiegħu. Ġifieri waqaf mix-xogħol tal-ħolqien, però Alla baqa' attiv
baqa juħsib il-ħolqien tiegħu ireġieħ, jikkontrollah, iżommu fl-eżistenza f'dak is-sens Alla baqa jaħdem. Nagħmel dak sens wieħed. Imbagħad ukoll juża l-kelma mistrieħ għal mistrieħ li Alla tom relattivament ma kienx mistrieħ komplut jew l-aqwa tip ta' mistrieħ, però kien mistrieħ meta daħħalhom fl-art imwiegħda fi żmien Ġosuè. Tafu l-istorja. Mosè ra l-art minn fuq il-muntanja Pisga, Alla qalu minn tista' tidħol fija, però il-qaddej tiegħi Ġosuè ikkonsagrah u aħtru bħala il-mexxej tal-poplu tiegħi wara mewtek. U appuntu Ġosuè kien is-suċċessur ta' Mosè. Kien Ġosuè illi daħħalhom fil-mistrieħ tal-Kanan. Qasmu xmara Ġurdan u x'vera. Alla fetaħ ix-xmara tal-Ġurdan, in-nies qasmu u bdew jokkupaw l-art biċċa xogħol ħadet ħafna u ħafna snin. L-isem Ġosuè infatti u l-isem Ġesu huma l-istess. Huma l-istess. Infatti kif il-miktuba fil-Grieg fejn jissemma vers 100 kieku Ġosuè sarrahom l-isem huwa Jesus. Ġesu. Ġesu u Ġosuè huma prattikament l-istess isem. Tajjeb, u allura Ġosuè jservi bħala tip, bħala xi ħadd illi qiegħed ħajdu hekk, iservi ta' dell ta' xi ħadd aħjar minnu li huwa Ġesu. Ġesu Kristu, is-Salvatur tagħna. Mela Ġosuè daħħalhom fil-mistrieħ tajjeb, qasmu l-Ġurdan, ġildu, bdew b'Ġeriko, mbagħad Ajji, imbagħad bliet oħra u bdew jokkupaw l-art li kienet dakinhar okkupata minn 7 ġnus pagani mal-arriet li jeqridhom minħabba il-ħażen sfrenat tagħhom, tajjeb, u ta' artom lill-poplu tiegħu. Dana fi żmien Ġosuè, tajjeb, dak il-bliet qawwija, dik l-oppożizzjoni, finalment jgħidlek illi il-poplu sab il-mistrieħ, però kif qegħdin ngħidu mistrieħ relattiv. F'ċertu sens kien mistrieħ. Il għaliex Alla kien ħejja mistrieħ aħjar jerġa' minn dak il-mistrieħ nazzjonali tal-poplu tiegħu. U dan huwa it-tielet każ. Il-mistrieħ li jfisser jew jissinifika il-salvazzjoni tal-Alla li aħna ngawdu permezz ta' Kristu. Kristu li kisbinna sliem ma' Alla u daħħalna fil-mistrieħ fejn jgħid vers 10. Għax dak li daħal fil-mistrieħ tiegħu strieħ u nnifsu wkoll minn xogħlijietu bħalma Alla għamel minn tiegħu. Ġifieri aħna li tħallna fil-mistrieħ tajjeb striħajna mix-xogħol tagħna. Qabel konna tip ta' nies illi rridu b'xi mod naħdmu, nistinkaw u nafu li qatt maħna kapaċi nagħmlu għadin, imma pruvajna nirbħu s-salvazzjoni bil-mertu tagħna. Il-Kristjan mhux hekk. Il-Kristjan jistrieħ fi Kristu, jiddependi fuqu. U f'dan is-sens allura il-kelma mistrieħ hija użata għas-salvazzjoni tagħna. Difatti Pietru fl-ewwel ittra tiegħu jibda biex irotħa l-Alla u anke ifaħħar l-Alla u jgħid imbierek kun Alla u missier Sidna Ġesu Kristu. Illi bil-ħniena kbira tiegħu wellidna mill-ġdid għal wirt li ma jitħassarx, ma jittebbax, ma jgħibx, merfuħ fis-sema għalikom. Dik il-kelma wirt hija importanti. Għax hija l-istess kelma li kienet intużat ripetutament għal meta Alla tom l-art tal-Kanan, il-Palestina, fi żmien Ġosuè. Dak kien il-wirt tagħhom. U kull darba jgħid illi qasmu l-wirt tal-Alla bejniethom, 12 tribu, min ħad il-parti tal-art, dak kien il-wirt ta' Alla għalihom. Issa Pietru qed jgħidilna illi Alla tagħna wirt merfuħ fis-sema, wis aħjar minn kwalunkwe wirt illi jista' jkollna fuq l-art. Infatti kien tom ukoll indikazzjoni
Il-Leviti, wieħed mit-trubijiet u li Levi li minnu kienu jittieħdu l-qassisin, tajjeb, u dawk li għajnuhom għallu il-Leviti, ma kellhomx wirt fl-art. Ma kellhomx dil-porzjoni jew din il-parti tal-art bħala tagħna. Ġuda kellu, Manassa kellu, Efraim kellu, kollha kellhom, però lill-Leviti qal ma tajthomx wirt għax jien il-wirt tagħhom jgħid il-mulej. U allura kien diġatom indikazzjoni li daħħalthom fil-mistrieħ, però hemm xi ħaġa riservata li hawn wisq aħjar minn kwalunkwe wirt illi jiena nista' nagħtikom fuq l-art. Xi ħaġa li Alla għamilha wkoll ma' Abram, tajjeb, wedu l-art, għallu irfes fuqha li tramuntana n-nofsinhar, il-vant u l-punent, għax din l-art li inti qed tirfes fuqha se nagħtielek. Però l-fatt Alla kellu ħsieb u mhux biss jagħtih dik il-feles ta' art jekk tara fuq il-mappa, fuq il-globu, bil-kemm jidher, biċċa art ċkejkna. Fejn illum hemm l-Iżrael, vera? Alla kellu f'moħħu li jagħtih id-dinja kollha. Kull mandu Alla. Jagħtih l-Abram, Rumani 4 jagħmilha ċara li Abram kellu jkun il-werriet tad-dinja. Meta Alla jwieħed xi ħaġa u jiġi biex iwettaqha, nistgħu nassiguraw li ħajwettaqha over and above. Jerġa' aħjar u b'mod aktar sħiħ milli nistgħu nimmaġinaw. U allura l-awtur qed juża dil-kelma mistrieħ fl-aqwa sens immaġinabbli. Il-mistrieħ illi il-fidili, in-nies illi jafdaw fi Kristu, tajjeb, għandhom appuntu bil-mertu ta' Kristu, mhux huma qegħdin jaħdmu, anzi huma nfushom strieħu mill-xogħlijiet tagħhom. Għaliex? Għax qegħdin jiddependu fuq Ġesu Kristu. Infatti il-għada tagħna bħala Uliet Alla, tajjeb, hija għada llum il-ġurnata fejn aħna ninsabu diġà bil-qiegħda fl-imkejjen ta' smewiet. Provaw ifmuħati. Efesin 2:6 jgħidilna li Alla qajjimna flimkien ma' Kristu u poġġiena flimkien fi smewiet fi Kristu Ġesu. Dak huwa d-destin tagħna illi diġà ninsabu bil-qiegħda mistrieħa fi Kristu Ġesu. Ovvjament, bħalma l-poplu Alla li daħal fil-Kanan, tajjeb kellu jiġġieled kontra l-ġnus pagani. Vera? Il-gwerer li għamlu l-battalji li kellhom, hekk ukoll aħna preżentament jeħtieġ li nibqgħu bil-wieqfa u niġġieldu mhux kontra n-nies id-darba, kontra l-prinċipati u s-setat, kontra il-forzi tad-dlam fl-imkejjen fil-għoli. Għandna Efesin 6 Pawlu jgħidilna illi rridu naqbdu l-armatura kollha Alla, differenti mill-lanza u s-sejf u l-tarka ta' żmien Ġosuè issa. Naqbdu l-armatura kollha Alla biex tkunu tifilħu kontra, tkunu tifilħu fil-jum ħażin u għara tkunu għamiltu kollox tibqgħu weqfin. Nibqgħu weqfin fir-rebħa. Kunu mela weqfin. U jkompli jsemmi l-biċċiet tal-armatura li bija aħna nesperjenzjaw il-vittorja. Però fl-istess ħin ukoll is-salvazzjoni tagħna hija deskritta bħala mixja. Anke fl-istess itra l-Efesin Pawlu kemm il-darba jsemmi l-mixja, jimmela il-priġunier tal-mulej, nitlobkom bil-ħniena biex timxu kif jixraq l-sejħa tagħkom. Il-mixja. Ila għaliex hawnhekk għaddejjin pellegrini lejn il-mistrieħ ultimu tal-ġenna. Il-mixja tagħna jerġa' jsemmiha f'vers 17 dajjin ngħid mela u nixħad fil-mulej biex minn issa l-qudiem ma timxux aktar bħalma jimxu il-pagani l-oħra wara l-fruwa ta' magħhom. Jerġa' aktar qudiem imxu fl-imħabba bħalma Kristu wkoll ħabna u talu nnifsu għalina bħala offerta u sakrifiċċju l-Alla brieħa ħelwa. U jerġa' aktar il-qudiem isemmi l-mixja vers 15. Araw mela li timxu bil-għaqal mhux bħal boloħ imma bħal orrif. Mela, aħna ninsabu bil-qiegħda, ġifi mistrieħa fi Kristu,
Tajb, irridu nieqfu kontra il-forzi ta' dlam, ix-xitan u t-tentazzjonijiet kollha tiegħu u wkoll irridu nimxu. Għaliex din il-mixja hija waħda pellegrina li twassalna fil-mistrieħ ultimu tal-ġenna. Mela, ħanitlu fil-mistrieħ billi nafdaw f'ibnu Ġesu. Ftakru it-tema tal-ittra lill-Ebrej, l-awtur irid qiegħed qudiemna għat-tpaxxija tal-fidi tagħna sabiex aħna inħarsu lejn Ġesu. U naraw fih is-suffiċenza kollha tagħna. Il-ju ta' bilħaq dak li Alla tagħna biex bih ikollna kull jett u ngawdu kull barka. Kif iż-żmien Ġoswe, meta Ġoswe kien qed iħejji ruħu biex jattakka l-ewwel belt, il-belt qawwija u fortifikata ta' Ġeriko. L-ewwel waħda li kienet qudiemu, belt biswar għoljin. U Ġoswe apparentement twarrab ftit waħdu u ġara xin Ġoswe kien ħdejn Ġeriko li refa' għajnejh u ħares wara. Kien hemm raġel wieqaf biswitu bis-sejf tiegħu misluk tfidu. U Ġoswe rasaq lejh u qallu int wieħed minna jew wieħed mill-edewwa tagħna. Marfux min kien dan il-raġel. U dak wieġeb le iżda bħala l-kap tal-eżerċiti tal-mulej ġejt issa. U Ġoswe waqa' l-wiċċu fl-art u taħqima u qallu xi jgħid sidi lill-qaddej tiegħu. Ġifieri għalkemm Ġoswe daħħalhom fl-art imwiegħda attwalment kien Ġesu. U mhix kombinazzjoni illi dak il-mexxej f'dik il-ġenerazzjoni kien imsemmi Ġoswe li huwa l-istess isem Ġesu. Għaliex hawnhekk Ġesu jidher lil Ġoswe u jgħidlu huwa jien il-kap tal-eżerċiti tal-mulej. Ġoswe mbagħad il-kap tal-eżerċiti tal-mulej qal Ġoswe neħħi s-sandli minn riġlejk għax il-post fejn qiegħed huwa art imqazza. U Ġoswe hekk għamel. Ovvjament niftakru f'Mosè meta derlu Alla f'Ħoreb u kmandah biex imur l-Eġittu. Neħħi l-qorq jew is-sandli minn riġlejk. Id-dera ta' Ġesu Kristu, ovvjament qabel ma kien inkarna qabel ma twieled fostna, sabiex juri illi hu il-vera wieħed illi idaħħalna fil-mistrieħ tiegħu. Il-profeti aktar tard tkellmu aktar dwar il-mistrieħ. Alla wera il-mistrieħ tiegħu. Meta aħna kelmtu nilqawha bħala il-verità għalina. F'Ġeremija 6 vers 16 jgħidilna hekk jgħid il-mulej iqfu fit-toroq u waraw staqsu fuq il-modijiet ta' dari u fejn hija t-triq tajba u imxu fija. U ssibu l-mistrieħ għar-ruħkom. U jekk ukoll insaqsikom min uża din l-istess frażi u ssibu l-mistrieħ għar-ruħkom. Huwa wkoll Ġesu Kristu. Imma hawnhekk il-leħen profetiku imxu f'din it-triq u ssibu l-mistrieħ għar-ruħkom. It-triq li għal darb'oħra hija Ġesu Kristu li twassalna fil-mistrieħ ta' Alla. Ġesu l-istedina tiegħu li ċertament għadha miftuħa sal-lum ejjew għandi intom il-koll li intom imtaqlin u mobbijin ħafna u jien insarraħkom. Jien nagħtikom il-mistrieħ. Ħudu l-madmad tiegħi u talmu minni għax jiena ġwejjed u li f'qalbi. U intom ssibu il-mistrieħ għar-ruħkom. Kważi qiegħed jissellef mill-kliem ta' Ġeremija tifhem biex jurina illi hu illi jagħtina il-mistrieħ għax huwa li refa' it-tagħbija il-peace tal-ħtijiet tagħna fuq innifsu u ħalisna mill-kundanna eterna. Għalhekk fl-aħħar ktieb tal-Iskrittura, Revelazzjoni 14 vers 13, Ġwanni sema leħen mis-sema jgħidlu ikteb imberkin il-mejtin li jmutu fil-mulej minn issa l-qudiem. Iva jgħid l-Ispirtu biex jistrieħu
mit-taħbit tagħhom. Il-Lut fi żmien Ġoswa kellhom jiġġieldu biex jirbħu l-art, illum ukoll irridu niġġieldu kontra t-tentazzjonijiet, irridu niġġieldu kontra it-tiġrib, kontra Satana, kontra d-dinja bil-seduzzjonijiet kollha tagħha. Però dawk li jmutu fil-mulej jistrieħu mit-taħbit tagħhom u l-emel tagħhom imorru warahom. Mela, nistrieħu, ħanitlu, ħangawdu dan il-mistrieħ billi nemnu. Ma mhux temmen kwalunkwe, mhux temmen dak li jfettillek. Li inti ħadpoġġi l-fiduċja kollha tiegħek f'Ġesu Kristu. Dak il-Messija, dak is-Salvatur kwalifikat, maħtur minn Alla nnifsu għalina il-bnedmin. Għalhekk l-awtur ikompli isemmalna din nota ta' urġenza għaliex jaf illi n-nies li qed jiktbilhom hemm xi wħud fosthom illi għalkemm qed jassoċjaw ruhom ma' Kristjani oħrajn u qegħdin imorru l-Knisja, u qegħdin jitolbu flimkien, u qegħdin jisimgħu l-kelma tal-Alla flimkien, u forsi wkoll tagħmdu, però kienu qegħdin juru li mhux verament huma Kristjani. Għalhekk ikompli jsemma din in-nota ta' urġenza, jerġa' jiffissa jum illum bħalma jgħid f'David żmien twil aktar tard. Meta Alla qal illum f'Salm 97, l-awtur qed jgħid dak illum għadu magħna. U jiena issa jgħidilkom l-istess ħaġa, dak illum għadu magħna. Illum jeħtieġ illi nassiguraw ruħna illi ninsabu fi Kristu Ġesu. Ninsabu f'unjoni mistika miegħu. Għandna il-ħajja tiegħu. Illi ta' bilħaq il-ħtijiet tagħna Ġesu ġarrom fuq is-salib. U jien ta' bilħaq qed ingawdi il-maħfra tiegħu. L-awtur ma jridniex nassumu illi wasalna jew diġà dħalna fil-mistrieħ meta forsi għadna mhux verament dħalna. Irridna nkunu nafu li dħalna u nassiguraw ruħna. Imma aħna l-bnedmin kultant nassumu ċertu affarijiet. Nassumu. Qatt ma nkunu ħajdu badna l-barr meqrunu u ngħidu din il-kwistjoni jiena irriżolvejta. Naf ta' min jien, naf għal minn appartini, naf illi Ġesu huwa Salvatur personali tiegħi. Illi ġar l-ħtijiet kollha. Irridu noqgħdu attenti personalment. Vers wieħed. La darba jemħollija weda biex nitlu fil-mistrieħ ħanibżgħu li ma jkunx hemm xi ħadd minnkom jidher li jkun naqas minna. Għamin dal-awtur ma jistax jaqra l-qlub ħadd mill-bnedmin ma jaqra l-qlub ta' ħadd ieħor, Alla biss. Immu qed jara mill-evidenza ta' x'qed jiġri fost l-apatija, l-indifferenza, li kienu bdew jonqsu mill-laqgħat tal-Knisja u tal-affarijiet kollha, kien qiegħed beżan, ikkonċernat, illi forsi mhux veru daħlu fil-mistrieħ. Kienu għadhom qegħdin forsi jinnamraw mar-reliġjon antika tagħhom. Fil-każ tagħna aħna li trabbejna fil-Knisja Kattolika bl-iżbalji kollha tagħha, bil-tradizzjonijiet antibibliċi kollha tagħha. Tajjeb, jekk fostna jkun hawn xi nies li jkunu għadhom imorru proċessjonijiet, jkun għadhom jitolbu lil ħaddieħor ħlief il-Alla waħdu, li forsi jkunu għadhom qegħdin jemmnu li hemm purgatorju dak il-post fejn nissaffa, inti da tgħid isma' da verament qed jemmen fi Kristu, verament il-fiduċja tiegħu hija fi Kristu. U dan huwa l-inkwiet ta' dal-awtur illi qed jibża li xi wħud ikunu għadhom jew ikunu naqsu milli jitlu fil-mistrieħ. Għaldaqstant li nkunu diligenti. Il għaliex inti se tagħmel sena anke 10 snin torqod f'garax. Ma jfissirx li għax torqod f'garax se ssir awtomatikament jew bil-mod il-mod għamel kif trid karozza xi darba. Forsi ħafna nies imorru l-Knisja, però mhux vera appartienu għal Ġesu Kristu.
Pero qed jassumu li għax imorru l-Knisja u għax jipparteċipaw fil-ħajja tal-Knisja daqshekk huma Kristjani. Il-kontra. L-ewwel rrid nafda fi Kristu u nassigura ruħi illi meta miet fuq is-salib dik il-mewta kienet mewta sostituzzjonarja miet minn floki. Flok ma Alla bat li l-infern Kristu pattal dnubieti. U la darba jiena allura naf b'din it-tranzazzjoni fejn il-ħtijiet tiegħi refaħħom Ġesu Kristu. U Ġesu issa qed ilebbisni bil-perfezzjoni tiegħu, imbagħad iva ħajrid nieħu sem, irrid inkun attiv fil-ħajja tal-poplu tiegħu, u ċoj irrid nattendi l-Knisja. Imma rridu noqogħdu attenti, il għaliex bħalma qal vers 2. Ta' bilħaq aħna ixtandrinna l-Evanġelju bħal dawk ukoll, bħal nies fi żmien Mosè, fi żmien David, bħal fil-ġenerazzjoni ta' qabel, kellhom l-Evanġelju, semgħu l-Evanġelju, ovvjament mhux fil-milja tiegħu, kif nafuh ħana llum. Ġesu kien għadu ma derx, imma it-tama, Alla tom tama, illi kellu jibgħat il-Messija tiegħu. Per esempio Ġesu jgħid li Abraham ra l-jum tiegħi u raħ feraħ fil-Messija, speċjalment meta Alla qallu toqtolx il-libnek mbagħad tħares madwar u ra il-bodbod maqbut meqrunu fis-siġra u Alla qallu Abraham offrih minn flok ibnu. Dik hija salvazzjoni tagħna. U Abraham semma l-post Jahwe Jire. Il-mulej għad jipprovdi. Abraham kien jemmen fi Kristu bħalma nemmnu aħna l-lum. Ma kienx jaf daqsna dwar Ġesu Kristu, ovvjament. Però kien jemmen fih bħalna. U allura l-Evanġelu xandallina bħalma ukoll lilhom. Iżda l-kelma mismuha fil-ġenerazzjoni ta' Mosè, il-kelma semgħuha però ma switilhomx. Alla bagħatilhom il-bxara tajba tiegħu, ma switilhomx għaliex? Għax ma ħaltuwiex flimkien mal-fidi dawk li semgħuha. Li tisma' l-kelma t'Alla, li tieħu pjaċir bija, li titaxxaq bija, li tapprezza, tista' tagħmel, però jekk ma tħallatix mal-fidi f'qalbek, ma tiswilek xejn. Ma tiswilek xejn. Dak huwa l-ingredient li Alla qiegħed ifittxu fina. Illi jiena nafda fil-weda t'Alla. Li issa hija reali u bonfatt fid-dera ta' Ġesu Kristu. Allura rridu illi nassiguraw ruħna illi hemm l-element ta' fidi ġenwina fina. Fidi ġenwina. Fidi illi bija ħajkolna l-enerġija u ħajkolna ir-rieda tajba u ħajkolna id-disċiplina u l-perseveranza li niġru sa tmiem il-ġirja li hemm qudiemna. Diġà semmija l-aħħar li f'kapitlu 3 li jgħidilna aħna għandna sehem minn Kristu jekk nżommu sa tmiem il-bidu tal-fiduċja tagħna. Mhux naqbdu niġru nejjew. Il-viżjoni li niġru sa tmiem il-ġirja li hemm qudiemna. Id-deċiżjoni tal-bieraħ illi tgħix għal Kristu kienet tot għal bieraħ. Illum mal-isbaħt messek ħadd deċiżjoni għallum biex issegwi Ġesu Kristu u biex tħares lejh u issib il-mistrieħ tiegħek fih. Qed toqgħod attent. Qed toqgħod attent billi tisma' bir-reqqa il-kelma t'Alla. Għax ħafna drabi dan huwa periklu serjissimu. Nisimgħuha però m'hemmx dak l-interess, m'hemmx dak l-aċċ, m'hemmx dik il-konvinzjoni li tot personalment għalija dil-kelma mingħand Alla. Iżrael kien imwissi xorta waħda rrebella fid-deżert u waqaf fid-deżert. Vers 6 jgħidilna ġala darba mela fadal għal xi ħud biex jitlu fil-mistrieħ u dawk ta' qabel li xandrilhom l-Evanġelu ma daħlux minħabba
id-diżubbidjenza. Il-bniedem jibqa' ma jobdix għax mhuwiex jafdaħ il-Alla. Meta jekk jiena jidirli illi jew forsi għandi marda u nixtieq infiq minnha. Tajjeb imbagħad imur għand tabib u tat-tabib jgħidli mela tittieħu dawn il-passi, 1, 2, 3. Imma mbagħad nagħmel fattija ma nobdiex, x'ikku qed nuri? Illi ma naftaħx. Minix nemmnu. Mhuwiex tabib tal-fiduċja tiegħi. Mhux vera. Dan il-periklu illi illum il-ġurnata aħna l-koll familjari u napprezzaw l-awtorità tal-Iskrittura Mazza. U hawn hija l-fiduċja tagħna. Għaliex hawnhekk għandna dan il-ktieb qaddis ilaqana mas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U allura il-periklu għadan. Pawlu jgħid il-fidi tiġi mis-smieħ u s-smieħ bil-kelma talla. Però ħafna drabi naħsbu li għax sempliċement qed nisimgħuha wasalna. Ma tistax tagħmel fi Kristu jekk ma tafix l-Iskrittura. Imma tista' tkun mitħla tal-Iskrittura u xorta minn tix tafda fih. Dak huwa l-punt kollu. Iżrael irribella waqa' fid-deżert dal-awtu qed jgħidilna dik hija twissija għalina. Kienu nies privileġġjati, Alla bagħtilhom Salvatur il-Mosè u xorta waħda kienu ġġudikati fid-deżert. Irridu allura nibqgħu fuq l-allert. Personalment, rrid nibqa' fuq l-allert, ma nonox, ma norqodx, imma rrid napproprja li għan-nifsi. Il-Vanġelu ta' Ġwanni, pereżempju, u Evanġelu fejn jenfasizza infatti il-kelma fidi tissemma xi mid-darba. Mhux fidi, il-kelma temmen, emmen, jemmen, il-verb. X'għalhekk ħabb id-dinja tal-libnu waħdini tiegħu biex kull min jemmen fih xi mid-darba tintuża. Però l-istess awtur jurina illi n-nies jistgħu jemnu u xorta waħda ma jkunux jemnu. Tista' temmen, mhix qed nikkontradixxi lil nnifsi, prova f'imma din. Tista' temmen u xorta waħda ma tkunx qed temmen. Tista' tilqa' l-fatti dwar Ġesu Kristu, taċċettom, intellettwalment tkun konvint, però xorta waħda int m'intix marbut ma' Ġesu Kristu. U Ġesu Kristu mhuwiex verament il-feddej tiegħek. Ħa naraw daqsxejn każijiet mill-Vanġelu ta' Ġwanni fejn jibda f'kapitlu 2 vers 23. Meta Ġesu mar Ġerusalemm fil-Għid nhar il-festa, ħafna jemmnu f'ismu. Isimgħu daqsxejn. Ħafna jemmnu f'ismu meta raw il-mirakli li jagħmel. Iżda Ġesu ma kienx jafda ruħu fihom għax kien jaf il-kulħadd u ma kienx jeħtieġlu illi xi ħadd jixidlu fuq il-bniedem għax kien jaf x'hemm fil-bniedem. Għalkemm jgħidlek li dawn emnu fih għax raw il-mirakli kienu impressjonati, kienu mistaġba bil-mirakli li qed jagħmel. U Ġwanni jgħid emnu fih, Ġesu kien jaf x'hemm f'qalbhom. U każ minnhom infatti kien Nikodemu. Nikodemu nnifsu li kien espert fil-Bibja, li kien jafu fuq ponot sufajh. Tajjeb, mara Ġesu u kieku tisimgħu jitkellem, kieku qatt ma smajt dan il-kliem u ma tafx minn qalu l-ewwel darba, Rabbi, aħna nafu li inti mgħallem ġej minn għand Alla. Għax ħadd ma jista' jagħmel dawn is-sinjal qed tagħmel jekk Alla ma jkunx miegħu. Tajt wow! Xi ġmiel ta' diskors! X'kommendazzjoni qed jagħtih Ġesu Kristu, dan bil-forsi jemmen fih. Ġesu mill-ewwel urieħ illi mhux vera jemmen fih. Fatta qallu tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwelidx mill-ġdid, ma jistax jara s-saltna tal-Alla. Kixfu bimħabba illi għalkemm kien reliġjuż u għalkemm kellu ċertu sentiment pożittiv lejn Ġesu Kristu u kien impressjonat bih, Ġesu qed jgħidlu għadek m'intix imwiegħed minn ġdid. Għadek ma tħallx fil-mistrieħ tiegħi. Hija xi ħaġa ta' twerwir meta wieħed jisma'. Però Bibja qed tafżana fuq din ir-realtà.
Għandek il-mara Samaritana pereżempju, illi faċilment qabdet tiddiskuti ma' Ġesu fuq kwistjonijiet reliġjużi bejn is-Samaritani u l-Lut u bdiet diskussjoni u xtaqet komplija, vers 15 imbagħad tajdu, Sinjur, meta Ġesu beda jsemmila l-ilma ħaj, Sinjur, għatini dal-ilma biex ma jħodni xaġġ u lanqas niġaw biex nimla. Mill-ewwel reditu lotja tal-ilma, imma li il-motiv tagħha kien ħażin biex ma tbatix. Biex ma noqgħodx niġi hawnhekk naqala mid-dar u nimla l-ilma mill-bir u ħafna strapazz u ħafna tbatija u ħafna konvenjent. U ħafna nies għalhekk iridu il-Ġesu biex irraqqalhom ħajjithom. Ma dik mhix fidi vera. Mhix fidi vera. Għal darb'oħra. Każ ieħor, meta Ġesu kellem lil-folol wara li temaħħom il-ħobs. N-nies qalulu mulej għatina dejjem dal-ħobs. Iva, iriduh. Iridu l-barkiet ta' Ġesu. Imma mhux lilu. Kif taf? Fl-aħħar tal-messaġġ tiegħu, Ġesu jagħmilhom ċara x'jiġifieri temmen fih, x'jiġifieri tiekol il-ħobs li niżel mis-sema. Jgħidlek illi ħafna minnhom daru u ma mxewx aktar miegħu. Nies illi marru għandu feċċew l-għada għax tant kienu attirati lejn Ġesu Kristu. Każ ieħor ċarissimu f'kapitlu 8 vers 30. U jgħid dal-kliem ħafna emnu fih, qed jgħidilna Ġwanni, ċaru tont, ħafna emnu fih. Qed jgħidilhom dak li batni u għamijaj il-missier ma ħallinix waħdi għax jiena nagħmel dejjem il-ħwejjeġ li jogħġbu lilu. U jgħid dal-kliem ħafna emnu fih. Kompli jaqra l-kapitlu u tara li ftit wara Ġesu jikxifhom u jgħidilhom intom u lit missierkom ix-xitan u tridu tagħmlu l-emejjel ta' missierkom. X'waħda din? Hemm fidi intellettwali u hemm fidi ġenwina. Hemm fidi reali illi taqadna ma' Ġesu Kristu, illi tpoġġina f'unjoni miegħu. Dik il-fidi li fl-aħħar mill-aħħar hija lotja ta' Alla li ma nistgħux aħna noħolquha fina nfusna, ma għandniex dik l-abbiltà. Imma Alla fi ħnientu jagħtihilna. U tabilha imbagħad Ġesu isir tagħna u aħna insiru tiegħu. Raymond Brown, awtur tal-antik, jgħid pellegrini kristjani fid-dinja kontemporanja jeħtieġ jirrealizzaw illi fid-dawl ta' silta bħal din li għadna kif studjajna dal-għodu, mhuwiex biżżejjed tistqar lealtà sempliċement nominali lejn il-verità tal-Alla. Jew inkella tattendi kultant għal funzjoni tal-Knisja, jew troċċi servizz fjak kultant u tant. L-impenn tagħna jmissu jkun sinċir u ġenwin u jista' jkun hemm żewġ raġunijiet mogħtija fit-tmiem il-passaġġ. X'jgħid Alla u x'jara Alla. Għalfejn għandna nagħtu każ, għalfejn għandna nirsistu biex nitlu fil-mistrieħ għal żewġ raġunijiet. X'jgħid Alla. Il-kelma tal-Alla jgħidilna hija bħal sejf b'żewġ tixfar, jippenetra sa fil-motivi u l-intenzjonijiet ta' ruħna. Alla jaf. Jaf. Aħniex verament nafdaw fi Kristu ibnu jew le. Il-kelma tal-Alla tikxifna u Alla fl-omnixjenza tiegħu jafna. Vers 13, m'hemm ebda kreatura li ma tidirx qudiemu, ma kollox huwa għeri u mikxuf quddiem għajnejn dak li miegħu għandna x'naqsmu. Finalment Alla jaf fejn int. U Alla jaf x'int. U Alla jaf x'hemm f'qalbek. Jiena l-appell tiegħi huwa l-istess bħal tal-awtur illi individwalment irridu noqogħdu attenti u ngħidu fiex wasalt. Fiex wasalt. Sempliċement qed nitħalla ninġar mal-kurrent jew ta' bilħaq naf min jien u naf min huwa Ġesu il-Salvatur, mhux sempliċement is-Salvatur tad-dinja għalkemm hija verità tremendament sabiħa. Kull min isalva bih ħajsalva u mhux bħadd ieħor u mhux bih innifsu.
imma huwa Salvatur tiegħi. Li tkun kapaċi tgħid bħall-Apostlu Pawlu jien msallat ma' Kristu. Madankollu jinnex ma mhux jien wa Kristu li jgħix fija. Dik il-ħajja vera. Ġifieri l-mistoqsija fl-aħħar mill-aħħar. Dħalt fil-mistrieħ. Dħalt fil-mistrieħ. Tatux mistrieħ li rruħkom qabel dil-kwistjoni tkun issettiljata. Int ma' Alla. Alla omnixjenti, Alla li jaf il-qagħda tiegħek. Alla huwa l-pjaċir tiegħu li tidħol fil-mistrieħ. Għodu attenti mela li ma temmissjawx.